Kull pass li jmiss fis-servizz fih dan il-komunità tiegħek. L-Istitut tal-Formazzjoni Pastorali qed jistednuk tissieħeb f'diversi taħriġ li qed joffru, maħsuba li jkomplu jiffurmaw insara impenjati. Sew jekk l-involviment tiegħek isir fih dan parroċċa f'komunità lajkali, jew forsi int professjonist u tixtieq tifforma ruħek f'dak li għandu x'jaqsam mal-kura pastorali. Mal-PFI għandek l-opportunità li tapprofondixxi il-ħiliet tiegħek. Il-metodi tat-taħriġ huma diversi, kompletament wiċċ in wiċċ, online jew possibilità ta' taħlita bejn it-tnejn, blan li jakkomodaw ir-realtajiet tiegħek. L-iskema Get Formed hija opportunità ta' sussidju sa 70% tal-miżati. Issieħeb illum l-esperjenza li mhijiex biss taħriġ, iżda esperjenza li biha tikber b'mod holistiku fis-servizz tiegħek lejn l-oħrajn. L-għodwa tajba. Illum 26 ta' Ottubru 2025 niċċelebraw Jum il-Bibja, fejn il-Knisja tenna narfu aktar il-kobor u s-siewi tal-Iskrittura mqazza. Il-quddiesa tal-lum se ssir mis-Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar. Il-qima lejn il-Madonna tal-Grazzja hija antika ħafna u s-santwarju tagħha kien u għadu ċentru ta' pellegrinaġġi. Ħażabbar sar parroċċa fl-1616 u dan is-santwarju beda jinbena fl-1641 fuq pjanti ta' Tumas Dingli. Din is-sena is-santwarju tal-Madonna tal-Grazzja qed jiċċelebra l-75 sena mill-inkurunazzjoni tal-kwadru titolari li kien impitter minn Alessio Erardi u ġie restawrat riċentement. Il-parroċċa ta' Ħażabbar għandha 5 żoni: Sant'Andrija, Santa Marija, Ċentru Nażaret, Ċentru Marija Bambina u x-Xajra. Il-ħidma pastorali tagħha hi mifruxa ma' diversi oqsma u nies ta' din il-lokalità. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mal-Arċipriet Dun Roderick Camilleri, il-Viċi Gillian Camilleri u l-kleru tal-parroċċa.
Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Din il-parroċċa qegħdin niċċelebraw l-anniversarju tal-konsagrazzjoni ta' dan it-tempju. L-Isqof Labini fil-31 Ottubru 1784 ta' din it-dinjità qaddisa lil dan it-templu li ġie dedikat ikkonsagrat lil Alla taħt it-titlu ta' Sitna Marija tal-Grazzja. Kienet konferma tal-preżenza ta' tempju hawnhekk sa minn żminijiet imbeda. Il-konsagrazzjoni tat-tempju tfakkarna fil-konsagrazzjoni ta' kull wieħed u waħda minna bis-sagrament tal-Magħmudija. Għalhekk mhux biss nitolbu għal din il-parroċċa, għal benefatturi ta' dan it-tempju, imma l kull wieħed u waħda minna. Kemm hu sabiħ li nieħdu ħsieb lil dan it-tempju ma jestus. Imma jekk nieħdu ħsieb it-templu tal-ġebel, kemm hu iżjed importanti nieħdu ħsieb xulxin. Għalhekk fil-bidu ta' din il-qudiesa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għolja ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inta kull sena tfakkarna fil-jum tal-konsagrazzjoni ta' dan it-tempju qaddis tiegħek. Isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek u għatina li hawnhekk naqduk dejjem b'qalb safja u niksbu fidwa sħiħa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb tal-Kronaki. F'dak iż-żmien, is-Sultan Salamun u l-ġemma kollha ta' Iżrael miġbura miegħu quddiem l-arka offrew sagrifiċċji ta' naċ u gniedes bla qatt u bla qies. Il-qassisin ġarrew l-arka tal-patt tal-mulej f'posta fis-santwarju ta' ġewwa tat-tempju, fil-post li żjed qaddis taħt il-ġwienaħ tal-kerubini. Għax il-kerubini kellhom ġwenħajhom mifruxa fuq il-post imħejji għall-arka biex il-kerubini jgħattu l-arka u l-lasti tagħha min-naħa ta' fuq. Il-lasti kienu hekk twal li t-truf tagħhom setgħu jidhru mill-post il-qaddis quddiem is-santwarju. Imma min-naħa ta' barra ma kinux jidhru u hemm għadhom sal-lum. Xejn ma kien hemm fl-arka ħlief iż-żewġ twavel. Dawn kien qiegħdhom hemm Mosè fil-ħoreb, fejn il-mulej kien għamel patt ma' Wlied Iżrael wara li ħariġhom mill-Eġittu. Imbagħad mess lid-daqqaqa tat-trombi u lill-għannejja biex flimkien isemmaw leħinhom ħalli jfaħħru u jroddu ħajr lill-mulej. U d-daqqaqa tat-trombi u taċ-ċnieċel u tal-istrumenti tal-għana ollew leħinhom biex ifaħħru lill-mulej għax hu tajjeb, għax it-tiba tiegħu għal dejjem. U sħaba imliet it-tempju tal-mulej. U l-qassisin ma setgħux jissoktaw is-servizz tagħhom minħabba sħaba, għax is-sebb tal-mulej mela it-tempju ta' Alla. Imbagħad Salamun qal il-mulej rid joqgħod fid-dlam.
jiena bnejtlek dar fejn toqgħod, post fejn tagħmmar għal dejjem. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lil Alla. Infaħħar l-isem glorjuż tiegħek mulej, flimkien infaħħar l-isem glorjuż tiegħek mulej. Imbierek int mulej, Alla ta' Iżrael missierna, minn dejjem għal dejjem, flimkien infaħħar l-isem glorjuż tiegħek mulej. Tiegħek mulej il-kobor u l-qawwa u l-ġieħ u s-sebħ u l-ġmiel, għax kull ma hemm fis-smewwiet u fuq l-art u tiegħek, flimkien infaħħar l-isem glorjuż tiegħek mulej. Tiegħek mulej is-saltna, int għoli fil-ġieħ bħal kap fuq kulħadd. Minnek il-għana u s-sebħ, int taħkem fuq kollox, flimkien infaħħar l-isem glorjuż tiegħek mulej. Fidejk il-qawwa u s-saħħa, fidejk is-seta li tkabbar u twettaq kollox, flimkien infaħħar l-isem glorjuż tiegħek mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, intom il-bini ta' Alla. Skont il-grazzja li tani Alla, jien bħala bennej għaqli qed il-pedament. Ħaddieħor bena fuqu. Iżda wieħed għandu jara kif jibni fuqu. Pedament ieħor ħadd ma jista' qiegħed li f'dak li diġà qiegħed. Ġesu Kristu. Jibni xi ħadd fuq dan il-pedament, deb, fidda, ħaġar prezzjuż, injam, u xlif, tiben, ix-xogħol ta' kulħadd ta' jidher. Il-jum ma tjurih, għax binar jinkixef, u n-nar ġarrab x'jiswa x-xogħol ta' kull wieħed. Ma tafux li intom tempju ta' Alla u li l-Ispirtu ta' Alla jammar fikom. Jekk xi ħadd jeqret it-tempju ta' Alla, Alla jeqret lilu. Għax qaddisu t-tempju ta' Alla li intom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lil Alla. Inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwix. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: in-nies min jgħidu li hu bin il-bniedem? U huma weġbuh: xi wħud Ġwann il-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabeż xmum Pietru qallu: inti il-Messija bin Alla il-ħaj. U Ġesu wieġbu qallu: ħin jien xmum bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rigdan, imma missieri li hu fis-smewwiet.
U jiena ngħidlek, inti Pietru u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi. U s-setat tal-infern ma jelbuhiex. Jiena nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smewwiet. U kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smewwiet. U kull ma tħoll fuq l-art ikun maħlul fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Ġesu juża di l-espressjoni qawwija ħafna meta lil Pietru jikkonfermah fil-fidi li għadu kemm stqar. Ħanibdew minn dak li jgħid Pietru. Inti l-Messija bin Alla il-ħaj. X'qiegħed jgħid Pietru? Inti dak li konnet nistennew għal sekli sħaħ. Inti r-risposta għax-xewqat u x-xenqat tagħna. Mhux biss, inti bin Alla il-ħaj. Alla tal-ħajjin mhux Alla tal-mejtin. U Ġesu jikkonferma din il-fidi li esprimi Pietru fisem id-dixxipli u fisimna wkoll. U b'risposta juża din tixbija qawwija. Inti Pietru, blata. U fuq din il-blata jiena nibni il-Knisja tiegħi. Nistgħu nifhmu minħabba li din ir-risposta ta' Ġesu għaliex dan il-Vanġelu huwa wieħed minn dawk magħżula kull meta aħna nfakru il-konsagrazzjoni ta' Tempju tal-Ġebel. Wara kollox aħna qegħdin f'dan it-tempju sabiħ tas-seklu 18, idjoma barokka straordinarjament sabiħa, faċċata mill-isbaħ li il-predeċessur tiegħi l-Isqof Labini ikkonsagra fil-31 Ottubru 1784. Ma wieħed mill-pilastri tal-Knisja poġġiet irħama li tfakkar l-istorja ta' dan it-tempju, il-konsagrazzjoni tiegħu mill-Isqof Labini u l-ordni li dan l-avveniment jitfakkar fix-xahar ta' Ottubru ta' kull sena. U aħna qegħdin nagħmlu hekk illum. Imma meta Ġesu jgħid jiena nibni l-Knisja tiegħi, qed juża t-tixbija tal-bini għall-familja ta' dawk li jemmnu fih. Aħna bil-Malti nużaw il-kelma Knisja kemm għall-komunità ta' dawk li jemmnu u kemm ukoll għall-binja. U dawn it-tnejn huma ġbija ta' xulxin. Aħna niltaqgħu bħala familja li nemmnu u niltaqgħu f'dan il-post qaddis u aħna Knisja. Knisja ġejja mill-kelma li tiġbor. Aħna nużawha l-erq ta' Knisja ġej meta aħna niġbru nikinsu. Kines kull ma hemm qudiemu r-riħ pereżempju, jiknes kull ma hemm qudiemu. Inti wkoll tiġbor it-trab, tiknes. Knisja, anke knesset bil-Ebrajk, ġejja minn dal-erq li tiġbor flimkien. Li tiġbor flimkien. Issa mhux għax il-knis tfisser li aħna ta' min jarmina, imma l-erq huwa dak. Ta' xi ħaġa li tinġabar flimkien. Imsejħa mill-kelma ta' Alla. Imma nużawha wkoll għall-binja, għax il-binja hija il-post fejn tiltaqa' il-Knisja. Mela il-binja ħadet l-isem mill-poplu miġbur. Mhux il-poplu miġbur ħal isem mit-tempju. Dan it-tempju qaddis insejħulu Knisja għaliex huwa t-tempju huwa l-post fejn tinġabar il-Knisja. U
U fil-liturġija sabiħa tal-konsagrazzjoni tal-Knisja u l-anniversarju tal-konsagrazzjoni tal-Knisja ta' kull sena nfakru bħalma jgħid l-Apostlu missierna San Pawl li aħna it-tempju ta' Alla, kull wieħed minna bħala komunità u bħala membri ta' Ġesu Kristu. Minnhom Ġesu jgħidilhom ħottu dan it-tempju u fi 3 ijiem jiena nerġa' intellow. U l-Evanġelista jgħidilna kienet jgħid għat-tempju ta' ġismu. Il-ġisem ta' Ġesu fil-Vanġelu ukoll jissejjaħ tempju. Mela t-tempju jintuża l-ġisem ta' Ġesu għall-Knisja u għall-post fejn iltoqgħu biex nistqarru l-fidi tagħna, niċċelebraw l-Ewkaristija, inselmu lil min ħallina nilqgħu l-trabi u l-insara l-ġodda. Madwar dan it-tempju qaddis illum quddiem 12 salib li tpoġġew fl-1784 u li ġew ukoll imberkin u midlukin biż-żejt mill-isqof, hemm xemat mixowla. Minn hawn ftit ieħor wara li jiena ninċensa l-artal, is-saċerdoti se jinżlu u jinċensaw il-pilastri fejn hemm dawk is-slaleb qaddisa. U waqt li qed jinċensaw qed juru qima lil dan il-post qaddis, imma tifekruna xi ħaġa importanti. Aħna li aħna tempji tal-mulej jistħoqilna kull ġieħ. Aħna rridu nirrispettaw lil xulxin. Tanti għażiża din l-esperjenza tal-Knisja li fil-funerali is-saċerdot jinċensa il-fdalijiet ta' dak il-persuna għażiża li tkun ħallietna. U dak l-inċensar huwa l-aħħar turija ta' qima lil ġisem li huwa t-tempju tal-Ispiritu Santu. Aħna mbagħad inħalluh dak il-ġisem bħal fostqa, bħal ma jagħmel il-farfett meta jtir mill-fostqa tiegħu u nibdew ngħixu quddiem Alla. Ġisem totalment differenti, glorjuż. Imma aħna nħallu dik il-fostqa hawnhekk li mbagħad titmermer u ssir fix-xejn. Imma aħna u nitilqu lil din id-dinja, is-saċerdot fisem il-komunità lil dik il-fostqa il-katavru tagħna isellimlu billi jinċensaħ ukoll bħalma qed nagħmlu llum lill-ħitan ta' dan it-tempju. Hemm ħaġa sabiħa l-aħwa li meta aħna nitolbu li dan it-tempju, nipretendu ġustament li dan it-tempju ikun miżmum sabiħ, nieħdu ħsiebu, niftakru li aħna tempji ta' Ġesu Kristu, tal-Ispiritu Qaddis tal-mulej. Jekk inti bl-imħabba tiegħek li għandek li ħażabbar li l-parroċċa tiegħek tagħmel ħiltek biex dan it-tempju ikunu jibqa' sabiħ, għandek ukoll taħdem biex aħna nieħdu ħsieb xulxin għax aħna t-tempju ħaj tal-mulej. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jumu meġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben
u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarmu mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Imdawlin minn din il-kelma ta' Alla, ejjew l-ewwel nitolbu għal Papa Ljun, suċċessur ta' San Pietru, biex il-mulej jqawwih fil-fidi u lilna wkoll iwettaqna fil-fidi f'Ġesu. Nitolbu għal kull membri ta' din il-parroċċa biex flimkien jagħmlu l-Knisja li hija l-familja ta' min jemmen f'Ġesu. Nitolbu għal kull min jieħu ħsieb dan it-tempju, il-benefatturi kollha, ħajjin u mejtin ta' dan it-tempju, biex il-mulej iħallasom hu ta' kemm ħadu ħsieb id-dar ta' Alla. Nitolbu għalina wkoll biex aħna nifhmu li aħna tempju tal-Ispirtu Qaddis ta' Alla, imsejħin biex nieħdu ħsieb ta' nfusna u ta' xulxin. Aħna u ntemmu x-xahar ta' Rużarju ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' Sittna Marija li tfakkarna dejjem f'din it-talba li hija Vanġelu fil-qosor. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej aħna nfakru il-jum li fi ħoġbok timla din id-dar tiegħek bil-glorja u l-qdusija, nitolbuk tagħmel li aħna stess inkunu offerta li dejjem toġbok bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Intajtna nibnulek dar li tidher fejn qatt ma tieqa' ix-xerret il-grazzi fuq il-familja tiegħek fil-mixja tagħha lejk. U b'mod tal-għaġeb f'din id-dar tagħtina ħjiel tax-xirka qaddisa tiegħek magħna li sseħħ bik f'dan il-post ikkonsagrat għalik. Għax hawn inti tibni it-tempju tiegħek li hu aħna u tagħmel il-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha tikber u tinbena b'ġisem il-mulej sa ma narawha mitmuma fis-sliem bħala l-belt il-qaddisa Ġerusalemm tas-sema. Għalhekk flimkien mal-kotra tal-tajja qaddisa ninġabru fit-tempju glorjus tiegħek biex infaħruk u nberkuk, insebħuk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismejtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħalħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġrat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli mal-Isqof Joseph li qed jgħinni u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu,
il-kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix titħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Għati mulej li l-poplu qaddis tiegħek il-frott tal-barka mis-sema biex iħoss il-ġid spiritwali tal-qima li joffrilek bis-servizz tiegħu fil-festa tal-lum bi Kristu Sidna. Nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja l-Arċipriet u lill-Viċi l-Fader Gillen tal-li laqgħuna hawnhekk, nawguraw koll il-Ħażabbar li permezz tal-PBS qiegħed jiċċelebra l-identità sabiħa tiegħu u nitolbu dejjem l-interċessjoni ta' Sittna Marija tal-Grazzja għal paċi fid-dinja. Il-mulej ma'kom. Alla sit is-sema u l-art li ġabarkom hawn illum għat-tifkira tal-konsagrazzjoni ta' dan it-tempju ikattar fuqkom il-barka tiegħu. U li fibnu rid jiġbor ġemma waħda lill-uliedu li kienu xterdu jagħmilkom tempju tiegħu u amara tal-Ispirtu Santu. Teħilsu minn dnubietkom biex Alla jammar fikom u tiksbu l-wirt tal-għena ta' dejjem flimkien mal-qaddisin kollha fis-sema. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Grazzi tal-li naqattu magħna l din il-qudiesa f'jum il-Bibja mis-Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar. Nitolbu flimkien sabiex il-kelma talla tkompli tenna fl-għażliet li nagħmlu hekk li tkun dawl u tmun għal ħajjitna kollha. Nawguralkom il-ħadd it-tajjeb mimli barka u saħħa.